it-tifla tiegħi ta' 5-6 ta' injection. Kienet tira l-ommi, jina għamilt kollox baratajt baraqat ta' qabt l-ommi. Eżatt qabel ma marridet innexxin l-aqqa ma' Ronaldo. Kif? Sentej sħadont. Kien għadu jilab ma' Real Madrid. Issa nut li immunnik li fuq il-ħama. Meta jien stajt inqatta il-ħimom qattajtu. Jiena f'xejdhom. Ma jkellimx l-ommu jew l-missieru. Kelmu għamalija xiena sal-aħħar nifs ta' ħajti imċaħda mill-li najjat mawda u jirrisponduni għax najjata nista' najjata kull sekonda imma ħadd ma jista' jwġibni. Sabet l-Amerika jiena d-dinja sibt mhux b'esaġerazzjoni taħt ħafna iżjed ilili milli jien tajt lila ħafna ħjar mill-bieraħ. Issa dan kun aħjar mill-lum. Il-ħajja ma sax kun biss wart. Imma mix-xewk joħroġ il-wart. Pawla, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.